Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg ħabbar li din il-ġimgħa sajniedi crowdfunding għall-elezzjoni ġenerali. Dr. Borg ta' din l-aħbar waqt attività politika tal-Partit Nazzjonalista fi Pjazza Indipendenza f'Għajnsielem Għawdex u sejjaħ lil dan il-crowdfunding bħala innovattiv bil-qal li sa jinkludi teknoloġija ġdida. Dr. Borg ħabbar ukoll it-twaqqif tal-Gozo Policy Forum għal Għawdex, inizjattiva ġdida tal-Partit Nazzjonalista, l-ewwel waħda fl-istorja tal-partit li sa tkun qed tara lill proposti tal-partit għal Għawdex ikunu magħmula mill-Għawċin għall Għawċin. Il-kap nazzjonalista qal li ċ-ċermen tal-forum sa jkun il-professjonista Għawċi fil-qasam bankarju Karl Buttigieg u sa jinkludi wkoll sindki, minority leaders, deputati u l-membri Għawċin tal-ferat tal-partit. Fil-jiem li ġejjin Dr. Borg qal li se jħabbar ukoll ruoli ġodda fih dan il-Partit Nazzjonalista fosthom dik ta' kap eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista, rwol ġdid li fi kliemu sa jerġa' jqajjem lill-partit minn dik li sejjaħ kriżi finanzjarja. Dr. Borg qal li dan juri li l-Partit Nazzjonalista u partit ħaj, ġdid, dinamiku u effettiv. Dr. Borg qal ukoll li fost l-ewwel inizjattivi li se jkun qed jagħmel fit-tmum tal-Partit Nazzjonalista dik li kull każin ikun miftuħ u kummerċjalizzat. Ħabbar ukoll li l-kumitati sezzjonali se jagħtihom rwol politiku għax qal li huma swaba tal-Partit Nazzjonalista fil-qalba tal-irħula. Il-kap nazzjonalista qal li dan hu kapitlu ġdid għall-Partit Nazzjonalista li se jaħlu bħala l-Partit tal-Maltin u l-Għawċin kollha. Qal li l-pajjiż u l-poplu jridu jaraw alternattiva, Partit Nazzjonalista glorjuż u Partit tan-Nazzjon. Wiegħed li l-Partit Nazzjonalista sa jkun partit tan-nies u man-nies. Dr. Borg qal ukoll li l-kampanja li waslet għall-kap nazzjonalista ġdid kienet waħda pożittiva u li matul at-tesserati kienu l-protagonisti tal-futur ta' Malta u Għawdex. Il-kap nazzjonalista temm jgħid li l-Prim Ministru Robert Abela sa jħabbar elezzjoni bikrija s-siġġu tal-poter għax fi kliemu l-akbar biża' tal-Partit Laburista li jsib Partit Nazzjonalista maqut u rebbieħ.